L-Ingliż jgħid li what you see is what you get. Fil-każ ta' Roberta Bela dan ma jgħodx. Ekstqar l-editorjal tal-Malta Today li spjega li l-bomba li nxteħtet mill-Prim Ministru il-ġimgħa li għaddiet urid illi dak li tenna qabel lura fl-2023 trasforma ruħu f'liġi li taġevola lill-iżviluppaturi u n-negozji l-kbar. L-editorjal spjega wkoll illi apparti li issa qabel għamela aktar diffiċli biex permess jiġi revokat wara appell, il-bidliet li qed jipproponi l-Gvern Laburista jippermettu sistema ta' pjanar li se tiffavorixxi lill-iżviluppaturi. Il-bidliet imresqa jfissru li jekk il-qorti tal-appell ma tagħtix sentenza f'5 xhur, l-iżviluppatur jista' jibda x-xogħol fuq il-proprjetà u li s-sentenzi tal-qorti li jiġu wara huma relevanti anka jekk tiddikjara illi l-binja tkun illegali. Madankollu il-liġi tagħti wkoll aktar poteri lill-Ministru, f'dan il-każ Clint Camilleri, fejn jekk tgħaddi jista' jingħata l-poter illi jintroduċi regolamenti li jistabbilixxu proċeduri, kriterji u kundizzjonijiet taħt liema binjiet illegali jistgħu jiġu assessjati, regolati jew inkella indirizzati mill-awtorità tal-ippjanar. Intant l-editorjal jispjega kif Roberta Bela u sieħbu Clint Camilleri baxxew rashom għall-iżviluppaturi. Bl-editorjal jiddikjara li Camilleri u Bela setgħu ħelsu lil kulħadd mid-diffikultà illi jaqraw il-liġi u qabdu eliminaw l-awtorità tal-ippjanar għal kollox. Din l-analiżi tajt ukoll li issa il-Labor jista' jtemm ir-retorika kontra l-Partit Nazzjonalista sabiex jiġġustifika l-iżbalji li qed isiru llum il-ġurnata tan fil-waqt li għandu jieqaf jitfa' ħtija fuq amministrazzjonijiet preċedenti. L-editorjal appella sabiex il-Prim Ministru ma jaġġilx u sabiex ipoġġi lil pajjiżna u lil ulidna fuq quddiem tal-aġenda tiegħu għaliex pajjiżna ħaqqu aħjar. Intant fl-aħħar sigħat komplet tikber il-kritika għal din il-liġi li ġiet deskritta bħala waħda antidemokratika. Bil-kap eżekuttiv tal-BirdLife Mark Sultana jiddeskrivi dan it-tibdil bħala wieħed oxxen. Tibdil oxxen li min qed jissuġġerixxihom messu jisti dawn huma tibdil li ħajbiddel lil pajjiżna. Sa pajjiżna diġà qabad in-niżla fejn jitlu l-iżvilupp sostenibbli, l-iżvilupp li qed naraw bil-liġijiet bil-policies jitawġu loopholes kompletament. Jiġifieri tafu diġà li l-NGOs jitellaw lill Planning Authority kemm il-darba l-qorti fuq permessi li nstab illi kienu legali. U allura nista' ngħidilkom li l-affarijiet ħajġu għall-agħar. U minkejja l-barrax ta' kummenti bħal dawn li rċieva l-Prim Ministru u insista li dawn huma taqliba ta' taħt fuq tal-verità. Illi ċerta reazzjonijiet ta' dawn l-aħħar sigħat li smajt illi b'xi mod il-Gvern irid inaqqas id-dritt li objector ikollu s-saħħa biex jappella huma taqliba ta' taħt fuq ta' dik li hija l-verità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qed jibqa' jinsisti li din il-mossa tal-Gvern tirrestrinġi drittijiet taċ-ċittadini.